nar jaddel tijek min omor il-fruqa ta' din jablaġi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, ammen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżisħuti nixxelkom l-għodwa tajba, illum id-9 ta' frar il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' Santa Skolastika Verġni. Santa Skolastika kienet oħt San Benedittu Abbati, twildet f'Norċja, l-Italja, madwar is-sena 480. Bħalu konsagrat ruħha lill-Alla u marret miegħu Monte Cassino bħala l-ewwel soru Benedittina fejn mietet tal-ħabta tas-sena 547. Eżisħuti nitolbu minn qalbna llum u xekk għal-ħutna s-sorijiet Benedittini mhumiex ħafna, sfortunatament li fadal Malta huma sorijiet tal-klawżura, nitolbu għal-sorijiet kollha tal-klawżura u nitolbu l-mulej forsi jbierek il-pajjiżna bi preżenza anke maskili u xekk ta' irħieb ngħidulhom, monaċi irħieb tal-klawżura li s'issa ma għandniex. F'pajjiżi oħra hemm monasteri tal-klawżura maskili, f'pajjiżna ma għandniex. Nitolbu l-mulej jbierek il-Knisja tagħna wkoll bil-preżenza tagħhom għat-talb ta' San Benedittu u Santa Skolastika. Nitħejjew għal din l-Ewkaristija Eżisħuti billi b'umiltà fi skitta qalbna nitolbu lill-mulej jaħfrinna. Inti l-qajt b'imħabba kbira l-indiema ta' Pietru, mulej ħniena. Inti li wett il-ġenna lil ħallil it-tajjeb, Kristu ħniena. Inti li tidħol għalina midinbejn quddiem il-Missier, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa ruħuna Joseph Muscat. Nitolbu. Aħna u niċċelebraw it-tifkira tal-Verġnej Santa Skolastika għamel mulej li nitalmu minna biex naqduk b'imħabba sħiħa u jekk ikun jistħoq ilna li tfawwarna blena ta' mħabtek bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slati. Ġara li darba minnhom Ġeroboam ħareġ minn Ġerusalemm u fit-triq iltaqa' miegħu Aħija, il-profeta minn Silo. Dan kellu fuqu mantar ġdid u kienu weħidhom fir-raba'. Imbagħad Aħija qabad il-mantar ġdid li kellu fuqu u ċartu fit-12 il-biċċa. U qal lil Ġeroboam: hu 10 biċċiet għax dan jgħid il-mulej Alla ta' Iżrael. Arani, se naħtaf is-saltna minn idejn Salamun u lilek natik 10 mit-tribujiet. Inħallilu tribu wieħed minħabba David il-qaddej tiegħi u minħabba Ġerusalemm, il-belt li għażilt minn fost it-tribujiet kollha ta' Iżrael. U hekk Iżrael inqata' minn dar David u baqgħu mifruda minna sal-lum. Il-kelma tal-mulej. Jiena il-mulej Alla tiegħek. Jiena il-mulej Alla tiegħek. Ma jkollokx Alla ieħor f'nofsok. Tinxtaħiex quddiem Alla barrani. Jiena l-mulej Alla tiegħek li tellajtek mill-art tal-Eġittu. Jiena l-mulej Alla tiegħek. Iżda il-poplu tiegħi ma semax minni. Iżrael ma rridx jaf bija. Għalhekk tlaqthom għall-lebusija ta' qalbhom biex imxew skont il-fehmiet tagħhom. Jiena l-mulej Alla tiegħek. Jekk il-poplu tiegħi jisma' minni, jekk Iżrael jimxi fit-triqati, minnu fih inniżżel l-dewwa tagħhom, idi mdawwar fuq dawk li huma kontrihom. Jiena l-mulej Alla tiegħek.
Alleluja, Alleluja, Alleluja. Iftħilna qalbna mulej biex nifmu l-kelma ta' ibnek. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu raġa telaq mill-inħawi tal-belt ta' Tejr, għadda minn Sidon lejn il-baħar tal-Galilija fl-inħawi tad-Dekapoli. U ġabulu wieħed trux u mbikkem u talbuh qiegħdlu idu fuqu. Ġesu ħarġu għalih waħdu minn qalb in-nies, daħħal subajh f'widneh, meslu l-sienu bir-rieq tiegħu, imbagħad refa' għajnejh lejn is-sema, tniet tnejda u qallu effata, jiġifieri infetaħ. U minnu fih widnejh infetħulu, l-irbejt tal-sienu nħallu u qabad jitkellem sewwa. Ġesu wissihom biex ma jgħidu lil ħadd. Iżda aktar ma wissihom, aktar bdew ixandruh, mimlijin bil-għaġeb bdew jgħidu kollox tajjeb għamel, jagħti smigħ lit-torox u l-kliem lill-imbikmejn. Il-kelma tal-mulej bit-tagħlim tal-Evanġelju li tnatfu minnu bietna. Dak li smajna fl-ewwel qari tal-lum eżisħuti huwa mument storiku ta' importanza kbira fil-ġrajja tal-poplu Alla tat-Testament il-Qadim. Biex nifhmuh hekk biex ikunna ftit outline tal-Bibja rridu naraw il-kuntest tiegħu u x'hekk dan l-aħħar konna naqraw mill-Kotba tas-Slaten, l-ewwel qrajna mill-Kotba ta' Samwel li fi żmienu x'hekk ġie magħżul l-ewwel sultan u issa din naqraw il-Kotba tas-Slaten. Mela biex ngħidu hekk il-Bibja l-ewwel 11 il-kapitlu tagħha, x'en ngħidu l-ewwel 11 il-kapitlu tal-Ktieb tal-Ġenesi li jibda bih il-Bibja, ngħidulhom preistorja u x'hekk għandna il-ħolqien tal-bniedem, id-dnub ta' Adam u Eva, Kajjin u Abel, u l-istejjer prinċipali, l-ġrajiet prinċipali għandna id-Diluvju u t-Torri ta' Babel, hemm xi ġrajiet oħra ovvjament imma semmejt l-importanti biss. Dawk huma l-ewwel 11 il-kapitlu, ngħidulhom preistorja għax ma nafux eżatt sa fejn iwassal il-valur storiku tagħhom, hemm partijiet minnhom seħħu tassew kif huma parabola li permezz tagħha l-kittib sagru ispirat minn Alla jgħallimna veritajiet importanti tal-fidi tagħna. Żgur li ma nistgħux noħduhom letteralment eżatt kif huma. L-ewwel personaġġ storiku nafu li eżista bħala bniedem li jeżista żgur huwa Abraham. Fil-kapitlu 12 tal-Ġenesi Alla jsejjaħlu u x'hekk biex joħroġ minn artu u jmur far ġdida bejn jibda esperjenza ta' Alla. U x'hekk Abraham imbagħad ibnu Iżak ikollu lil Ġakob u l-Eżaw u x'hekk Ġakob li ħal primogenitura biex ngħidu hekk kellu 12 tfal, 12 aħwa li bijew il-ħuhom, il-Ġuzeppi li spiċċa l-ewwel skjaf l-Eġittu u mbagħad spiċċa l-viċi re. U fi żmien tal-Aqs, fis-7 snin tal-Aqs, il-familja kollha ta' Ġakob jemigraw u jmorru jgħixu l-Eġittu minħabba li hemmhekk kien hemm ħuhom li kien ħaseb u kien hemm biex jgħixu u x'hekk. Iżda imbagħad jgħaddi żmien dawn il-familji imutu kollha u x'hekk. U d-dixxendenzi tagħhom dew jikbru u l-poplu ta' Iżrael, skużawni, l-Eġizzjani bdew jibżgħu minnhom. U Alla jsejjaħ bdew jippersegwitawhom ħafna u Alla jsejjaħ il-Mosè li jaħlishom joħroġhom mill-art tal-iskjavitu l-Eġittu u dak il-vjaġġ famuż u x'hekk li jagħmlu lejn l-art imwiegħda. Imbagħad ikun Ġoswe li jdaħħal it-12 il-tribu u 12 il-tribu x'jiġifieri, il-familji ta' 12 tuliet ta' Ġakob. Dawk saru tribujiet, ġifier familji estiżi biex ngħidu hekk, li daħlu l-art imwiegħda, qasmu l-art bejniethom baqgħu jgħixu ta' tribujiet. U hemmhekk jiġu l-imħalfejn meta jinqala l-inkwiet. Alla kien isejjaħ il xi ħadd, il-Gideon, il-Sanson, lil Rut u x'hekk biex jeħles
skużawni mhux Rut, Ġuditta biex Alla jeħles il-poplu tiegħu mill-edewwa tiegħu. 1000 sena qabel Kristu jitolbu li jkollhom sultan. U Alla jtihom lil Sawl l-ewwel bat ineħħih u jażel lil David wara David Salamun. Kif rajna l-bieraħ Salamun jispiċċa daqsxejn ħażin. Kif jispiċċa eżatt ma nafux imma fix xuħitu kien iżżewweġ ħafna nisa, in-nisa ħafna minnhom kienu pagani u dawrulu qalbu lejn allat pagani eżis ħuti. U x'hekk. U għalhekk is-saying għejdli ma min tagħmilha u ngħidlek x'ent eżis ħuti xortik minn ħbiebek kien jgħid San George Preka. U x'hekk. U qallu Alla li uliedu għad jaqsmu s-saltna b'hekk ġara kif smajna fil-qari tal-lum madwar 900 sena qabel Kristu ma wieħed ieħor. U x'hekk is-saltna tinqasam. Din is-saltna tal-poplu tal-Alla jinqasam Ġeroboam skużawni jżomm is-saltna ta' fuq li kienet il-kbira tan-nord u x'hekk tat-tramuntana b'10 tribujiet u s-saltna żgħira ta' isfel Ġuda jew Ġudea li ħada Roboam li minnha mbagħad jitnissel Ġesu. Is-saltna ta' fuq tispiċċa ta' fix-xejn għax fis-sena 733 qabel Kristu jiġu l-Assirjani u jeqirdu għal kollox. Jeqirdu għal kollox. Dan kollu għal qed ngħidulkom għax ovvjament l-istorja tal-Alla, l-istorja tal-poplu tal-Alla, il-mod kif Alla intervjena fl-istorja tal-poplu tenna eżis ħutej biex nifhmu il-kelma tal-Alla. Biex il-Bibja biex hekk nibdew nifhmuha ftit iżjed. Il-Vanġelu tal-lum Vanġelu sabiħ ħafna, jekk nitolbuh il-mulej biex inna wkoll jiftħilna widnejna u fomna. Widnejna biex nisimgħu l-kelma tiegħu u fomna biex infaħruh, biex nitolbu, biex insiru persuni ta' talb, eżis ħuti, nirġielu n-nisa ta' talb. Biex dan il-post hekk ta' Alla nżommuh bħala post ta' talb. Eżis ħuti li l-periklu li l-knejjes tagħna jispiċċaw qishom hemm barra li ma nagħmlux iktar distinzjoni huwa kbir ħafna. Ejjew nieħdu ħsiebhom mill-knejjes tagħna, ejjew nżommuhom postijiet ta' skijiet. Ejjew nżommuhom post fejn ikun ta' bil-ħaqq iddedikata għal Alla eżis ħuti biex ma nfixklux il-xulxejn. Postijiet għall-istorbju għandna kemm trid u fejn trid. Postijiet ta' skiet ma fadlinniex. Huwa fi skiet li niltaqgħu mal-Alla eżis ħuti. Fl-istorbju ma niltaqgħux mal-Alla, ma nkunux kapaċi nisktu. Kibqgħu widnejna miftuħin għall-istorbju tad-dinja. Kif se nesperjenzaw lill-Alla f'qalbna? Kif se nħossuh lill-Alla ġewwa fina? Ejjew għalhekk nitolbuh il-mulej li nkunu kapaċi u xeklu ħaġi jiftħilna widnejna. Jala omna l-istorbju tad-dinja u jiftaħomna l-kelma tiegħu u jenna ħalli nisklu fejn hemm bżonn għax min ma jiskotx, min mhux kapaċi jiskot, kif se tisma' l-Alla jkellmek ma nisktux, kif se nismgħu jkellimna l-Alla. Eżis ħuti, mela u nisktu fejn hemm bżonn u niftħu fomna biex infaħru lill-mulej fejn hu meħtieġ. Għalhekk nitolbuh bil-qalb il-mulej lilna wkoll u x'hekk imissna bil-grazzja tiegħu widnejna u fomna biex nilqgħu l-kelma tiegħu, biex nfaħruh, biex nitolbuh, biex u x'hekk ngħidu kelma ta' ġid lil xulxejn, biex nisktu fejn hemm bżonn nisktu u x'hekk u nħallu l-mulej idawwalna u jmexxina fil-ħajja tagħna. Kieġobkom nuqmu bil-wieqfa. Nagħtu ġieħ il-lowm lil Santa Skolastika l-Verġni bil-għaqal li mxiet wara Kristu u issa miegħu qed tiddi fost il-tajja tal-Verġni bħax-xemx fost id-dwal kbar tas-sema. U nitolbu l-Alla nitalmu minna kif naqduh b'imħabba vera u sħiħa. Żomm ħaj fil-Knisja tiegħek mulej l-Ispiritu ta' San Benedittu u ta' uħtu Santa Skolastika biex il-poplu kollu tiegħek jifhem il-qawwa tat-talb u l-ħtieġa tal-ħidma għal glorja tiegħek. Nitolbu. Għallem lill-bnedmin kollha tarida tajba li hawn fid-dinja biex il-ħidma tagħhom ta' kuljum fid-dinja iqisuha bħala talba li bla qiegħda titla' quddiem it-tron tiegħek ħadd niżżel fuqhom kotra ta' barka. Nitolbu. Anqal fi qlub il-bnedmin kollha dejk is-sura ta' mħabba għalik li bija kienet imkebsa Santa Skolastika u li waslita l-quċċata tal-qdusija tul ħajjita fid-dinja. Nitolbu. Tella fil-glorja tas-sema ir-ruħ għażiża ta' ħuna Joseph Muscat u l-erwieħ ta' ħutna kollha kif tellajt ruħ Santa Skolastika
meta oġbok issejħilha għal għandek minn din id-dinja nitolbu. Ħatkun Santa Skolastika għalina, eżempju li ma bħalu ta' mħabba safja u qaddisa għalejk fil-qadi ta' dmirijietna f'din id-dinja nitolbu. Eżis ħuti ma niqfux nitolbu għax-xita, nitolbu l-mulej jinaqqas ir-rieħ previst u żejt ix-xita li tant għandna bżonna, eżis ħuti. Ma nixtuqx li jtellef il-ħadd fiċ-ċelebrazzjonijiet tal-Karnival sakemm ikunu ċelebrazzjonijiet diċenti, eżis ħuti nitolbu li jkunu ċelebrazzjonijiet diċenti, mhux esperjenzi li ibaxxu anke lill-bniedem, eżis ħuti nitolbu bil-qalb, nitolbu għal paċi fid-dinja. Għal paċi fid-dinja li tant għandna bżonn nitolbu eżis ħuti ta'. Nitolbu biex għada kalla jrid festa tant għażiża tal-Apostlu Missierna Pawlu, festa li tagħmilna kburejn bħala Maltejn insara. Kemm nixtieq minn qalbi nafda f'idejnhom tagħna Marija, dawk ħutna Maltin wawċin li tbedu minn Alla, eżis ħuti. Għat-talb ta' San Pawl, għat-talb ta' Santa Skolastika, għat-talb ta' San Ġorġ Preka l-Qaddistana u tamna Marija ta' Pinu. Omna Marija inti taf minn huma dawk ħutna Maltin wawċin li tbedu. Enna mulej ħanajnuhom isibu t-triq lura u nafdawhom fidejk biex tmissilhom qalbhom bil-grazzja tiegħek, bil-mħabba tiegħek. Fiskiet, hekk li net ma ninsewx insellem lil ħutna il-morda, eżis ħutna morda anzjani, persuni bi bżonnijiet speċjali, intom li tieħdu ħsieb ta' ħutna persuni vulnerabbli. Nitolbu ħafna għalikom, nitolbu għal dawk li jitolbuna, nitolbu għalihom u għal dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna. Mu speċjali dawk ħutna li bħalissa għaddejjin mhix mument mudlam tal-ħajja, forsi xi mart mentali jew problemi oħra. Nitolbu l-mulej biex iġib il-paċi fostna. Il-paċi fostna l-Maltin u l-Awċejn. Fiskiet nofru l-mulej it-talba tagħna. Mulej Alla li tista' kollox. Inmexxejt lil Santa Skolastika mill-wiet mudlam ta' din id-dinja u wassalta għal merat ta' dejjem. Kun int l-għaslowċ u l-ħatar tagħna fil-mixi tagħna f'din id-dinja sa ma naslu għandek ħenjejn u safja f'qalbna. Bi Kristu siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan il-mawndejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn żuniti u dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna u nxandru mulej kemm inti tal-għaġeb inresqu quddiemek dawn l-offerti tagħna fit-tifkira tal-Verġni Santa Skolastika biex bħalma jogħġbitek għall-merti tagħha hekk ukoll aħna noġbok bil-qadi tagħna fis-servizz tiegħek bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr għaliex fil-qaddisejn
li konsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-saltna tas-smewiet, jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-għaġeb. Għax bijin terġa' ssejjaħ lill-bniedem għal qdusija li fija sawwartu fil-bidu, u ddewqu minn issa d-doni li bijhom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu siedna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġeli kollha infaħruk u intennulek bla għeda għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej, nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għal ruħuna Joseph Muscat. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, Santa Skolastika u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem
natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ġisem flimkien mad-dem ta' Sina Ġesu Kristu jkun Jesu. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem għad-dejs tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħanjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejn. biex inkunu idejn tiegħek il-qalb tiegħek.
Eżis ħut illum il-ġimgħa ejjew nsellmu lil Ġesu msallab għalina billi ngħidu bil-qalb. Nadurawk, o Ġesu, imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, imberkuk. Nitolbu bl-umiltà kollha mulej, nitolbu l-ħnina tiegħek biex issa li tmajtna bil-ħobs tas-sema fil-ferħ tat-tifkira tal-Verġni Santa Skolastika jisħoq ilna naqilgħu il-maħfra ta' dnubietna l-għajnuna meħtieġa f'din il-ħajja il-grazzja tiegħek u l-glorja ta' dejjem. Bi Kristu siedna ma ninsewx iżisħuti għada hija festa il-Knisja titlobna nqazzu l-jum ta' għada bil-quddiesa u x'hekk hija festa kmandata kif ngħidu, hekk inħeġġu lil kulħadd biex jagħmel ħiltu ma jitlifx il-quddies għada. U niftakru eżiskuti f'dawk ħutna li forsi tbedu mill-fidi ta'. Ħanejdu 3 Ave Marjiet fġieħ 3 ijiem lil ġisem Tomna Marija dan fil-qabar u hekk inresqula dit talba b'mod speċjali llum l-Omna Marija biex il-fidi tagħna tant għażiża pajjiżna jibqa' jgħożża bħala l-iktar teżor għażiż li għandna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejniek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallif id-dinja mingħajr teba, il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu, morru fil-paċi ta' Kristu u l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll.